Suċċess kbir għat-tiraturi Maltin fit-tazza tad-dinja tal-ISSF li saret l-erba' fl-Istati Uniti. L-aqwa tiraturi tad-dinja jieħdu sehem f'dawn l-avvenimenti, biż-żewġ tiraturi Maltin fl-azzjoni jieħdu sehem fil-kategorija tad-double trap. William Katkuti laqa total ta' 194 minn 200 plattina biex spiċċa t-tieni, filwaqt li Nathan Lee Xwiereb laqat 191 plattina biex spiċċa r-raba'. Il-kompetizzjoni ntrebħet mit-taratur Ingliż Peter Wilson li laqat 198 minn 200 plattina biex waqqaf rekord tad-dinja. Fit-tielet post spiċċa l-Amerikan Joshua Richmond li laqat 193 plattina. Dwar dan ir-riżultat importanti għal pajjiżna, One News tkellem ma' Marku Tajjar, direttur tal-Isports tal-Kumitat Olimpiku Malti. Suċċess ta' William jawgura tajjeb speċjalment għax issa għandna ftit xhur il-bogħod mill-Olimpjadi ta' Londra. Kif indika r-riżultat tal-bieraħ, William għandu ċans, barra minn hekk is-suċċess tal-bieraħ kienu wkoll ifisser li Malta għandha garanzija f'dan l-isport. Għandna wkoll futur sabiet, it-tiratur ta' 15-il sena Nathan Lee Xwiereb spiċċa fir-raba' post fit-tazza tad-dinja bilubi ta' xejn suċċess li jawgura tajjeb. Intant il-Partit Laburista permezz tal-kelliem tiegħu għall-isport Chris Ġus ħareġ stqarrija biex jifraħ liż-żewġ tiraturi Maltin. Intqal li dan ir-riżultat ikompli jawgura tajjeb għal Malta quddiem il-ħidma li għaddejja għall kompetizzjoni tal-logħob Olimpiku ta' Londra fis-sajf li ġej.